Għal min għandu għal qalbu l-vetturi Amerikani il-ħadd filgħodu seta' jirħila l-awra u jgawdi wirja ta' karozzi klassiċi u moderni kif ukoll muturi Amerikani. Bilan li donazzjonijiet li nġabru minn din l-attività imorru bris il-proġett Blossom imtella mill-Lions Club Mdina Malta Host b'kollaborazzjoni ma' Malta Trust Foundation. Net News tkellem ma' Alexandra Genovese, il-President tal-Lions Club Mdina Malta Host u life coach therapist, fejn spjegatilna kif dan il-proġett mistenni jgħin tfal bi problema tas saħħa mentali, bilan li għamel differenza u jdakkar kultura ta' kuxjenza fil-poplu Malti. Jiena bħala terapista wkoll huwa l-qalbi ħafna l-mental health u indunajna bil-problemi kbar ta' tfal li hawn b'mart mentali. U hekk nibted dan il-proġett biex kemm jista' jkun ngħinu lil daw it-tfal għaliex nemmnu illi fl-aħħar mill-aħħar jekk ma tibdix tieħu ħsieb it-tfal huma l-qofol tas-soċjetà. Minn hemm trid tibda. Proġett ieħor li qiegħed fil-pipeline huwa li nilħqu wkoll il-ġenituri għaliex kultant il-ġenituri ma jirrealizzawx li t-tfal tagħhom għandhom il-problemi u kultant ngħidulhom huwa dik mixej għax inti fajnejk bħala adult mixej. Però fil-verità li t-tifel qed jħoss huwa daqs li kieku inti bħala adult qed tħossu. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Caroline Bezzina, id-direttur ta' din l-attività, fejn insistiet kemm huwa importanti li l-pubbliku jattendi għall-attivitajiet bħal dawn u jikkontribwixxi għal kawża ġusta. Laqdiet American Auto Club u la Vallette Malta Etna Chapter Italy ikkontribwixxew għal din l-attività sabiex jitwassal il-messaġġ ta' għarfien dwar kundizzjonijiet tas-saħħa mentali li jistgħu imissu lil kulħadd. U fl-istess ħin wieħed seta' jgawdi eżibizzjoni statika ta' vetturi Amerikani li għal ħafna huma meqjusin bħala ikoni tal-kultura, stil u innovazzjoni, mhux sempliċi trasport. Aħna ġejna avviċinati mill-NGO li qed torganizza dal-event illum dal-American Motor Show fejn hawn varjazzjoni kbira ta' karozzi Amerikani. U aħna bħala Harley Davidson muturi Amerikani aċċettajna l-istedina tagħhom biex jiġġojnjaw. Ovvjament huwa pjaċir tagħna l-attempt kif qedna jippermetti ħadna dawra flimkien qabel ġejna hawnhekk ta' madwar 45 minuta. Spiċċajna hawnhekk biex inkunu parti wkoll minn dal-att nobli nagħtu d-donazzjoni tagħna. Finalment tal-att nobli li qed jisir dal-iskop. Plan tagħna huwa li hawnhekk bħala klabb niltaqgħu dilettanti tal-vetturi Amerikani. Apparti minn hekk niġu mistiedna ħafna biex nieħdu sem bħalma qed nieħdu llum f'attivitajiet ta' karità u aħna l-membri tagħna jkonkorru ħafna u kif qed tara u konkurrenza tajba. Desiree Grek, Net News.